fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija hemm wirja pjuttost interessanti ta' fdalijiet ta' l-eqdem xini li għandna f'nofs fiċ-ċentru tal-Mediterran. Hija wirja żgħira imma minnija informazzjoni, wirja importanti mhux biss għat-turisti imma anke l-Maltin illi setgħu diġà żaru l-Mużew tal-Arkeoloġija jew forsi għandhom break qasir ta' 20 minuta u jixtiequ jagħmlu xi ħaġa differenti. Mela jistgħu jiġu hawn fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija, l-wirja hija b'xejn, ġifieri mhux trid taqta' l-biljett biex tara l-mużew kollu, tista' tidħol, okej, ma taqbiss it-tens tajl u tidħol għall-wirja. Hemm bosta fdalijiet li huma eżebiti, fosthom biċċiet lokali, biċċiet mill-Afrika ta' fuq u biċċiet anke mill-Gżejjer tal-Ċentru Mediterran bħal Pantellerija. Din il-wirja hija miftuħa sa' Ġunju, hija opportunità unika biex in-nies sija barranin u anke lokali l-Maltin ikunu jistgħu jaraw mhux biss il-fdalijiet imma anke l-mod uniku kif ħidimna taħt il-baħar. Jekk qatt kien hemm okkażjoni li ġelitna nirriflettu dwar il-missjoni ta' Heritage Malta għall-aċċessibilità, żgur li din tal-lum hija fost l-ewlenin. Dan mhux biss għax din il-wirja partikolari mxiet minn post għal ieħor biex tintlaħaq mill-akbar numru ta' nies possibbli, iżda wkoll fuq kollox għax tfakkarna fil-ħolqien ta' taqsima fi ħdan Heritage Malta, dik tal-Underwater Cultural Heritage, li fetħet beraħ l-opportunitajiet biex minn fuq l-art il-pubbliku jimraħ f'qih il-baħar, blajnuna wkoll tal-aktar teknoloġija moderna. Spiss jiġri li meta nsemmu l-patrimonju kulturali l-ewwel ħsieb imur fis-siti u l-mużewijiet li għandna fl-ibliet u l-ħula u l-monumenti li jsawru daw l-ibliet. U għal-moment ninsew l-ajruplani li ġarfu u li niżlu f'qih il-baħar u l-bastimenti li jerqu u li l-fdalijiet tagħhom jinsabu fil-fond li l-in minn xtutna. Iżda dawn ukoll huma parti mill-wirt kulturali tagħna. U kien għalhekk il Heritage Malta waqfet din it-taqsima tal-Underwater Cultural Heritage Unit sabiex twassal l-istrateġija ta' Heritage Malta li għandha għal siti fuq l-art kif ukoll għal dawk ta' taħt il-baħar. Fil-waqt li nħeġġeġ il-pubbliku biex jiġi jara il-ġmiel tal-artefatti li tellajna minn dan il-bastiment font aktar minn 100 metru, inħares il-qudiem biex Heritage Malta tkompli s-saħħaħ l-appoġġ tagħha lil dan il-proġett kif ukoll proġetti oħra simili. Permezz ta' kollaborazzjonijiet bħal dawn il-Wirt Nazzjonali jitkattar u jsir aċċessibbli biex jiġi studjat u gawdiet minn kulħadd.